il-faraġ tal-qlub. Għalina u f'jismek eħlisna mill-sarat li ġarrabna fid-dnub. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċju tal-Quddisa għar-Ruħ Bernard Tewma. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-ikla li l-mulej ħejja għalina. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiedna dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallej dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej, kun int li tmexxi l-qlub tagħna għax mingħajrek ma nistgħux noġbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għadi mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-mulej arrafni u jien sirt naf. Inti urejtni l-emejjel tagħhom u jien bħal ħaruf ġwejjed meħud għal-qatla ma kontx naf li kienu ketinassu kontrija u jgħidu ħanoqtlu is-siġra bil-frott tagħha, inkaċtuh mill-art tal-ħajjin u ismu ma jiftakruhx aktar. Int mulej tal-eżerċti imħallef ġust li tifli il-qalb u l-moħħ, ħallini nara il-vendetta tiegħek minnhom għaliex fidejk irħejt il-kawża tiegħi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien, mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Salvani minn kull min ħabbatni u ħlisni li ma jaħtfunix bħal il-jun u qattowni u ma jkunx hemm min jeħlisni. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Għamel ħak minni mulej skont is-sewwa tiegħi u skont it-tjubija li hemm fija. Ħajjintemm il-ħażen tal-ħżiena u jitwettak il-bniedem sewwa. Int li tarbel il-moħħ u l-qalb. Int Alla ġust flimkien. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. It-tarka tiegħi u Alla li salva il-minu qalbu safja. Alla u mħallef ġust, Alla li dejjem jitħallas mill-ħażen flimkien. Mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira jozzuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, meta xi wħud min-nies semgħu kliem Ġesu qalu tassew dan hu profeta. Oħrajn qalu dan hu l-Messija. Iżda xi wħud qalu mela l-Messija għandu jiġi mill-Galilea. Ma tgħidx l-Iskrittura li l-Messija għandu jiġi minn nisel ta' David u minn Betlem, ir-raħal
minn fejn kien David, hekk in-nies ma qablux bejniethom minħabba fih. Xi wħud minnhom riedu jaqbduh, iżda ħadd ma mett idejh fuqu. Il-għases raġgħu lura għand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u dawn qalulhom dan kif ma ġibtuhx magħkom. Il-għases qalulhom qatt ħadd ma tkellem bħalu dan il-bniedem. Qabżu il-Fariżej qalulhom intom ukoll tqarraqtu, hemm xi ħadd mill-kapijiet il-Fariżej li jemmen fih. Imma dawn x'qabda nies misħuta li l-liġi ma jafuhiex. Wieħed minnhom jismu Nikodemu, dak li qabel kien mara għand Ġesu qabeż u qalilhom: jaqgħu l-liġi tagħna tikkundanna lil xi ħadd qabel ma tisma' lilu stess ħalli tkun taf x'inhu jagħmel? U huma qalulu: m'intix int ukoll mill-Galilea hux? Fittex fl-Iskrittura ħalli tara li ebda profeta ma jqum mill-Galilea. U wieħed telqu lejn darhom. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu ta' dalgħodu jippreżentalna d-gedduwiġija ta' idijat. Kulħadd irid jgħid tiegħu fuq Ġesu u li jgħidu tiegħu it-tajba. X'qed juri? U meta dawn l-affarijiet iseħħu anke fil-ħajja tagħna li aħna nies li maħniex kapaċi nisimgħu lill-ieħor. Imma għandi l-idea tiegħi, għamilt il-ġudizzju tiegħi u ħadd ma jneħħili xejn minn moħħi. Intom maraw ftit fil-ħajja tagħna ta' kuljum, fil-ħajja anke sempliċi, anke fil-ħajja tad-dar. Xi kultant tillatikaw anke bejnietkom anke bħala koppja fuq ħmerija. Xi drabi fuq għax il-fliskun poġġejtu hawn u mhux hawnhekk. Għax it-tazza poġġejta rasa l-isfel u mhux wiċċa l-fuq. Ħuti jeżjes, is-salmista tal-lum jgħallimna kif għandna nilqgħu lil Ġesu. Mhux b'ħafna idijat f'moħħna, imma b'disponibilità li jana niftaħ qalbi għalih. Inħalli lilu ikellimni u idawwal il-ħajja tiegħi. Ħafna drabi aħna hawnhekk nisbaljaw li aħna nippjanaw mod ta' ħajja. Kif nixtieq ngħixha, kif jgħidli moħħi. U jekk tiġri xi ħaġa l-kontra ta' dak li jippjanajt, imbagħad hemmhekk jeħel Alla. Mingħajr jien stess ma nkun iċċekkjajt ftit, smajt ftit, xirejt il-mulej minni. Qegħdin hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino. Kemm tiet li għandha il-Verġni Marija. Però jiena ngħid li l-isbaħ tietlu huwa dak li hi stess tagħti lilha nfisha. Dak jiena il-qaddejja tal-kelma, il-qaddejja tal-mulej. Għalhekk is-salmista dalgħodu hekk rajnih fejn jgħid: mulej Alla tiegħi fejn jien impoġġi il-ken tiegħi. Jien nistken f'min naf, f'min inħoss l-imħabba tiegħu.
U l-Verġni Marija anke minn dan is-santwarju kontinwament qed tgħidilna isimgħu, iftħu qalbkom għalih. Tibżgħux tkunu bħali għaddejja tal-kelma. Imma tal-kelma ta' Ġesu mhux tal-kelma tiegħek jew tal-kelma ta' ħadd ieħor. Ħafna drabi nitilfu t-triq propju għax nibnu ħajjitna fuq il-kelma tagħna u mhux fuq dik ta' Ġesu. Jalla aħna wkoll nkunu kapaċi ngħidu iva, il-mulejju tas-sew, il-Messija tiegħi, is-Salvatur tiegħi. Il-mulej, il-kelma tiegħu hija kelma li turini t-triq tal-ħajja, hija kelma li tmexxini. Is-soċjetà tagħna hija mifxula għax hemm ħafna kliem, għax hemm ħafna idijat, għax kulħadd irid jgħid tiegħu mingħajr mu kapaċi jisma' lill-ieħor. Dan iż-żmien għażiż tar-Randan huwa importanti għaliex huwa żmien li fih il-Knisja tenna, tistedinna, tħejjina biex inkunu persuni li kapaċi nisimgħu. Nisimgħu il-kelma ta' Alla. U meta naslu biex nisimgħu fil-verità il-kelma ta' Alla, nitalmu wkoll nisimgħu il-kelma ta' xulxin. Ħuti Eżjes, Alla tant ħabb lid-dinja li bagħat lill-Ibnu l-waħdieni biex bih id-dinja issalva. Nitolbuh biex jiġbidna lejn Kristu Ibnu mislub għalina u ntennu għatina mulej l-imħabba tiegħek. Għatina mulej l-imħabba tiegħek. Biex l-insara ma jibżgħux jagħtu xhieda ta' Kristu imsallab lid-dinja li dejjem taħrab mir-realtà ta' Kristu u tas-salib. Nitolbu biex il-bniedem tal-lum ma jaqax fit-tentazzjoni li jisma' biss il-kelma tiegħu, l-egoiżmu tiegħu, imma jaraf ipoġġi ħajtu fl-imħabba ta' Alla. Nitolbu mulejja s-setanin tal-art. Wassalhom għal ftehim dejjemi, ħasseħ fost l-umanità il-paċi u titwaqqaf kull gwerra. Nitolbu kalina il-koll mulej biex nerfgħu is-salib tagħna b'kuraġġ, b'imħabba u b'fidi li s-salib mhuwiex kastik imma huwa t-triq tas-salvazzjoni. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb tagħna, id-batija ta' ħutna l-morda, id-dalma ta' dawk li huma mifxula fil-ħajja ta' kuljum, u nitolbu hekk biex il-mulej bil-kelma tiegħu ikun dawl għalihom. Mulej Alla tagħna iġbidna lejn Kristu Ibnek imsallab biex jagħtina l-fejqan u l-maħfra li tant għandna bżonn u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Lejk mulej nollu qlub na
mana Alish fiki tamayna finniket Hennalina mulei hennalina So benin midnu mitali moti Nitolbuk trotti il-mafra tal-ħsara Hennalina mulej hennalina Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' bisliem l-offerti tagħna mulej u ġija l-irrieda tagħna tilqa' r-rieda tiegħek ukoll jekk ma tridx toqgħod għalik bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' uliedek u għadt ġdejt u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex bih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina, jinqdew bil-ġid li jgħaddi, hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda Qaddis. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħajr ħobs, radd il-ħajr, qasam dan id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi in salvana jent o Salvatur. Għalhekk aħna namlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzo Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu
ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkienu għall-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Dik il-muħda, il-ġisem ta' Kristu jħarisna. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħani. Soba kbira b'qalbi minikitha, għal dnubieti wiskefni. Ħenna li, ja ħenna liha, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan ħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba, baħar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar fis pal-kiku, ma konċ tiegħi tissir. Ħenna li, ja ħenna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżdan ħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Ħenna liha, ħenna liha,
Ġesu, żgur qatt ma nżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammartek qalb wiskif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi f'qalbek bożżat ħabib. Henna liha, o Ġesu, żgur qatt ma nżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Kemm hija sabiħa it-talba li bija bdejna din il-quddiesa dalgħodu. Tlabna lil Mulej u għednilu fil-ħnina tiegħek Mulej, kun int li tmexxi il-qlub tagħna. Ejjew ħatkun din it-talba tagħna llum. Fil-mumenti fejn forsi tintebaħ li qiegħed tiżbalja. Ftakar fil-Mulej u għejdlu kun int Mulej li tmexxini. Nitolbu. Atina il-grazzja Mulej li s-sagramenti tiegħek inatfuna u li bil-ħidma tagħhom fina insiru noġbuk bi Kristu Siedna. Xtieq nfakkarkom issa fl-appuntament dioċesan importanti ta' nhar il-Ħadd ta' għada. Nħeġġitkom biex għada fil-4:30 ta' wara nofsinhar nsibu ruħna fuq it-suntier tas-santwarju biex flimkien mal-isqof tagħna nibdew il-meditazzjoni tal-Via Sagra. Din tkun azzjoni dioċesana li twassalna biex imbagħad tiftaħ biex ngħidu hekk iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ġimgħa mqazza. Għalhekk mill-ġdid għada fil-4:30 meditazzjoni tal-Via Sagra, is-sena wkoll il-ħsibijiet ġew miktuba minn ħutna li qegħdin jirkupraw ruhom mill-vizzju ta' droga. Qegħdin isibu l-għajnuna u jgħallmuna wkoll kif anke f'din id-dalma huma sabu id-dawl ta' Kristu li jmexxihom. U għalhekk aħna mitlubin li nitolbu għal dawn ħutna, għal dawk li qegħdin magħhom jaħdmu magħhom biex jgħinuhom joħorġu minn dan il-vizzju hekk ikraħ. Għalhekk ejjew flimkien bħala poplu nuru nimxu u nimmeditaw it-triq mhux tant tas-salib imma it-triq li bid-tbatija ta' Kristu aħna rċivejna is-salvazzjoni. It-triq tal-imħabba ta' Kristu. Il-Ħadd fil-4:30 għal benefiċċju tal-morda din ukoll se tkun imxandra fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex tas-Santwarju ta' Pinu kif ukoll fuq UTV. Il-Mulej magħkom.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ifa kienet imbikkiħa, l-om ħdejn bina fid-batiħa, fuq salibi midden id-den. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blu ġieħ mitmuha, ifet sejfin liknet. Kem dbatiħa f'qalb uġuħa, li madweja jifniħa, ħasset l-om imbirka. Meta jmut il-ġisem tana, għamel int li r-ruħ tistana, dawlu seb il-ġenna.